Ir-residenti fid-djar tal-anzjani għandhom joħorġu biss sal-appuntamenti mediċi jew meta jkollhom bżonn kura medika. Il-Ministeru għall-Familja, is-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanita Attiva u l-Ministeru għas-Saħħa ħabbru dan fi stqarrija l-Ħadd fid-dawl tal-aħħar żviluppi tal-imxija biex jiġu salvagwardjati l-anzjani kollha fid-djar residenzjali. Issa residenti ġodda ġejjin mill-komunità jridu joqogħdu kwarantina qabel jitlu fir-residenza. Se jiġu introdotti sodod ta' kontingenza biex issir l-iżolazjoni, se jissaħħu l-mezzi għall-kontroll tal-infezzjonijiet u se jibqa' it-testjar regolari. Fl-istess ħin viżitaturi mhux se jibqa' jkollhom kuntatt dirett mal-anzjani u se jkunu jistgħu jitlu biss persuni ta' ħidma meħtieġa fid-djar. L-ammont ta' ħaddiema preżenti wkoll se jkun limitat u dawn se jingħataw it-taħriġ li għandhom bżonn għal dan iż-żmien. Bħalissa hemm 4 id-djar tal-anzjani li b'kollox għandhom 57 każ pożittiv tal-COVID-19. F'kull djar tal-anzjani qed jiġi applikat il-proċess ta' staff to patient allocation. Żoni siguri u residenti kollha li ġew negattivi qed jerġgħu jiġu ttestjati wara 3 ijiem. Salum il-ġurnata saru aktar minn 10,000 test fost ir-residenti u l-ħaddiema ta' dawn ir-residenzi.